Huwa importanti li l-ġenituri jikkomunikaw ma' tfal biex nassiguraw li jkunu qed jużaw l-internet b'mod sigur. Saħqet dwar dan uffiċjal mill-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal fil-programm One Breakfast kif madwar id-dinja kompli titqajjem kuxjenza dwar l-użu tat-teknoloġija b'mod sigur. U ħafna drabi jgħidulna ma kif attinti huma tfal jafu jużaw il-teknoloġija aħjar minna, però dik m'għandix tħallina ninkwetaw u ma nindirizzawx is-sitwazzjoni. Huwa importanti nikkomunikaw ma' tfal, nagħlmuhom kif jużawh tajjeb, aħna nemmnu li mhux biżżejjed li tara x'inhu ma jagħmlu imma titkellem magħhom. Suzanne Garcia Imbernon saħqet li l-internet joffri bost opportunitajiet għat-tfal, iżda saħqet ukoll li hemm perikli. Hija qalet li l-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal huwa parti mill-kampanja Be Smart Online u l-Helpline 179 joffri għajnuna biex it-tfal ikollhom esperjenzi pożittivi online. Suzanne Garcia Imbernon qalet li ta' kuljum tidħol xi telefonata fuq l-użu tal-internet b'mod sigur. Qalet il-biċċa l-kbira tat-telefonati jkunu dwar għarfien, iżda saħqet li xi daqqiet ikun hemm min għadda minn esperjenza qarsa fuq l-internet u jkun jeħtieġ l-għajnuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.